Ftehim bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali tal-Isla wassal biex proprjetà tal-Gvern għaddiet għand il-Kunsill biex juża għal diversi skopijiet fosthom kulturali u edukattivi. Is-Sindku tal-Isla Clive Pulis qal li proġetti bħal dawn se jkomplu jiżraw ġid fil-komunitajiet. Fejn llum bħala Kunsill Lokali ffirmajna ftehim għall-imħażen illi se jkunu qed jintużaw għall-komunità fosthom fejn inkunu qed intellu attivitajiet kulturali u fil-futur proġett relatati mal-istorja tal-Isla. Il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinġozzo Pardi spjega li dan huwa l-mod kif jissaħħu l-lokalitajiet u l-ħidma tal-Kunsilli bi ftehim li se jwassal biex proprjetà tal-Gvern tintuża bl-aħjar mod. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli qalet li dan huwa eżempju ċar ta' kif binjiet pubbliċi jintużaw b'mod sostenibbli tingħata aktar awtonomija lill-Kunsilli Lokali għax huwa l-Kunsill li jaf l-aħjar mod kif jistgħu jintużaw postijiet pubbliċi.